قبلهم على اليد. Merħba, dan huwa shooter u jekk għandkom xi ħaġa lina ibatu ilna hawnhekk. U kemm skoprejna affarijiet fl-2024. Nibdew b'dan il-ġobu nara. Dan sta piċċina għandu l-fuq minn 3500 sena. Jien taqali biċċa ċeder, nħallija ġimgħa u taf kif issir li ħadra u ejja. Ma daw konserva. Anka Pompej, jekk tafu x'inhu Pompej huwa post f'Napli li kien inqered bil-vulkan. Eżatt, mummifikati bil-lava u dejjem isibu l-affarijiet fosthom daw l-affreski li għadhom jaffaxxinaw ħafna wkoll. Issa mbagħad jekk imorru Majorka hawn, viċin tagħna, tajjeb il-gżira, daw sabu isu bridge taħt l-ilma. Illi dak jindika li n-nies kienu jgħixu ġa fuq Majorka 5600 sena ilu, ġifieri ara. U Malta sebna xi ħaġa barra li Fort Chamberlain dunajna li nistgħu ntajru minn ma kienx fil-pjan tal-kavallieri apparentament. Insomma xi inti tinkwetani, jekk naqbdu ntajru kull ma kienx fil-pjan tal-kavallieri naħseb id-dar tiegħi titlaq, imma insomma. U l-anzjani tagħna aħna minn dawk qed importana f'da żminijiet tal-lejl. X'qegħdin jagħmlu? Mari, irrespondir it-telefonak mhux kaxxa jexal. Hello! Mari, fej edha! Iwa, għawdex naf illi għatli. Iwa, Mari, majjat wahdi għaw, et nibza wahdi. Għat jabat li lajnuna? Naħseb ġiet. All right, hey! Nistanejnek? Tista tagħmel intelja, kif tista' tgħinni? Dak li jkun hemm bżonn, tinħasel, tiekol, tilbes, anke tmur it-toilet jekk hemm bżonn. Jaw dinija parti minn dik l-iskema tal-home respite illi jagħti break lil dawk in-nies li jieħdu ħsieb l-anzjani u fl-istess ħin iserħu rashom illi jkun qegħdin ma' xi ħadd kwalifikat bħalek. Eżatt, u l-aħjar jidħlu fil-website għax hemm ħafna iktar għażliet li wieħed jista' jibbenefika minnhom. U min jista' japplika għaliha? Kull carer mhux uffiċjali li jħossib anzjan jew anzjana. Fil-każ tiegħek Marija xi tieħu ħsiebek? Marija tieħu ħsiebek hemm ħelwa Imbagħad hemm dawk li jieħdu ħsieb nies bil-kundizzjoni tad-demenzja. Anzjani li diffiċli ċaqlaqhom minn dara l-oħra, anzjani b'neċessitajiet li ma jistgħux jiġu provduti jekk mhux fir-residenza tagħhom, u anke anzjani li ma jistgħux jagħmlu kuntatt ma' nies oħra minħabba sistema immunitarja tagħhom. Ħanajdlek, thank you tal-li ġejt, imma ma tantx għandi bżonn affarijiet. Ħanqum nagħmel naqra belateta. Għandek bżonn lajnuna? Għajnin naqra Namillek belatien? Trid namillek jien? Ejja namlu flimkien. U lura fl-istudio. Ma mhux se ndumu għax minn l-oħra mmorru għand Rajna. X'Rajna? X'inti tagħmel? Oh my God! Kemm għadek lura, tgħidlix li għadek ma smajx bid-diska. Jimporza, please. Jimporza, please. Jimporza, please. Issa terġa' mlula anka video. Jimporza, please. Tajba, Iva, iċ-ċuċċata hi li Trasport Malta issa qed tibża li kulħadd se jibda jewġilha tabelli. U għoqgħodu attenti jekk tkunu għaddejjin minn stradarjali għax il-veru neħħu tabelli tal-scooters imma araw da, muddej blura. Importanti ħafna li kulħadd jerfa' salibu. Dejjem ngħidha jien. Imma araw dan naħseb ma femx eżatt xi jrid jagħmel. U dawk kienu l-aħħar videos għalikom din is-sena. Ibqgħu għotuhom li fuq WhatsApp għax jienu pjaċir narakom titbismu u jien nitbissem ukoll. Nispera li jkollkom sena tajba mimlija fer u għena. Jimporza, please. Yeah. Jimporta, please. Yeah. Naħseb ħatibqa' fħalqna din-diska. Program minn bis-serja tajjew. Hello. Hi, how are you? I'm Greek. You had a package in Malta?
All the line. Kellu pakket. Għadda minn Malta, madu ma wasallu. Sa siħx kemm fih. What was inside? Hey. Coca. Cocaine. Bata. Ma nafx. Naħseb għalli ma pakket tajt, pakket illi nqabad 300 kilo kokaina midwana u Malta. U b'kollox, din is-sena meta ħajamlu l-accounts għax inqabad, inqabdu l-fuq minn 2148 kilogramma, ġifieri il-fuq minn 2 tunnellati. Il-Griegi mhux ħajkollu White Christmas dis-sena, waqfilhom hawn Malta. Hawnhekk imnalla. U nagħlqu bdejna ra din tabella xieħlow. Ġifieri l-unika xi ħadd li jista' jgħaddi jrid ikun libes ta' Santa Claus jkun Santa Claus nifsu il-bqija jiblaħħa. Jekk tilbes ta' Santa Claus ħażis jgħidlek xejn wara. Insalmu l-puntata.